Bdiewa u raħħala se jkunu jistgħu japplikaw sabiex jattendu għal korsijiet tal-MCAST dwar is-settur tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-kampus tal-MCAST f'Raħa Ġdid, Malcolm Borch li huwa d-deputat direttur tal-Istitut tal-Agribusiness saħa li huwa importanti ferm li nies li ilhom sa minn ġuf ommhom fis-settur ikomplu jitalmu dwar is-suġġett tagħhom. Bdiewa ħafna drabi jiddependu għall-arfin tagħhom minn arfin u ħiliet u kompetenzi tradizzjonali, forsi li jkunu talmu mant misserjietom, mant innanniet, mant tizzijiet, eċetera. U allura naħseb li meta huma jkunu malma is-suġġetti li jaħdmu fihom imma forsi minn laqgħa aktar xjentifika u meta jifhmu aħjar it-teorija wara dak li jkunu qegħdin jagħmlu, naħseb li jkunu jistgħu jimmaneġġjaw u jħaddmu ir-razzett jew ir-raba tagħhom iktar aħjar. Huwa kompla jispjega li l-applikazzjoni tal dawn il-korsijiet se jdumu miftuħa sal-aħħar ta' Ottubru. Spjega li bdiewa u r-raħħala se jkunu jistgħu japplikaw għal diversi korsijiet fosthom ta' trobbija tal-fniek, tat-tiġiġ u dwar il-produzzjoni tal-ħalib. Borch qal ukoll li l-esperjenza tal-bidwi se tkun qed tiswa mitqlu deb għal 200 student żagħżugħ li bħalissa qegħdin jistudjaw f'dan l-istitut tal-MCAST. Min-naħa tiegħu segretarju parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali u l-agrikoltura Clint Camilleri laqa dan il-ftehim li ntlaħaq mal-MCAST kif permezz tiegħu se tkun titwettaq miżura oħra mill-budget ta' din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.